Fit-tmiem il-ġimgħa li għadda jiġifieri bejn il-jiem tal-ġimgħa u l-Ħadd qasmu l-fliegu bil-vapuri tal-GoZo Channel aktar minn 11,000 ruħ. Żvela din iċ-ċifra ċ-chairman tal-kumpanija GoZo Channel Joe Cordina li f'kumment ma' One News saħaq li aktar ma jgħaddu l-ġimgħat dawn in-numri mistennija jkomplu jiżdiedu. Jekk wieħed ħares lejn numru ta' passiġġieri li qegħdin jaqsmu bejn Malta u Għawdex, wieħed qed jinnota żieda qawwija kull weekend li jgħaddi. Fil-fatt l-weekend li għadda qasmu aktar minn 11,000 passiġġier illi dawn iċ-ċifri wieħed kun jista' jqabbilhom maċ-ċifri ta' qabel ma bdiet il-pandemija. Aħna qegħdin nistennew li dawn il-numri jkomplu jikbru u jiżdiedu, speċjalment issa l-weekend li ġej ser ikun hawn jiġi ċelebrat il-Karnivalu. Dan il-Karnival f'Għawdex dejjem attira numru kbir ta' Maltin illi jiġu jżuruna biex jiċċelebraw il-Karnival magħna. Kif indikat ix-xhur tas-sajf se jkunu pożittivi ferm għall-qasam turistiku inkluż f'Għawdex hekk kif Malta mistennija terġa' tara influss ta' turisti li qatgħu il-btala tagħhom hawn f'pajjiżna. Dan is-sentiment pożittiv u b'saħħtu diġà qed jinħass fost is-sidien tar-ristoranti u tal-postijiet ta' akkomodazzjoni fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet. Dan ikkonfermah il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu Joe Muscat li ma dan l-istazzjon spjega t-tendenzi pożittivi li qed tesperjenza l-Gżira Awċija bħalissa. Dan qegħdin inħossuh ma' kull weekend li qed jgħaddi għaliex qegħdin naraw ma' kull weekend li jgħaddi numri ta' Maltin li qegħdin jaqsmu lejn Għawdex kemm biex joqogħdu fl-akkomodazzjoni li tinkera kif ukoll dawk oħrajn li għandhom l-akkomodazzjoni privata tagħhom. Dan huwa importanti ħafna għas-settur turistiku f'Għawdex għaliex sakemm jibda l-istaġun biex ngħidu hekk in full swing tas-sajf dana l-influss ta' Maltin lejn Għawdex jgħin ħafna biex il-settur turistiku Għawċi jkompli jirkupra b'mod speċjali wara l-effetti ta' sentejn pandemija.